Bidlet goals fit-tieni taqsima St. Lawrence Percy reġistraw rebħa oħra biex issa flimkien ma' Xara United qed jillidjaw punti massimi. Ir-rebħa tagħhom kienet meritata għall-fatt li wara li huma għarfu jikkontrollaw lill-avversarji fl-ewwel taqsima u mbagħad ħad vantaġġ anke mir-rieħ favur tagħhom fit-tieni fażi fejn hawnhekk huma fetħu sensiela ta' attakki li sarfuhom fil-gowls li tahom suċċess ieħor. Għal-qala St. Joseph din kienet it-tieni telfa konsekuttiva wara li ftit ilu kienu tilfu wkoll konfronti ieħor dirett kontra Xara United biex bekk issa l-ġlieda għattitlu tidher li ser tkun riservata prinċipalment miż-żewġ leaders. Biż-żewġ naħad determinati li akkwistaw punti massimi biex iżommu l-pass ma' leader Xara kienu qala li bdew l-aħjar bir-rieħ warajhom fejn fl-ewwel minuti Mario Mifsud falla l-mira minn żewġ free kicks. Fid-disa minuta kien sieħbu Marcel Mejla illi tefa' ftitu li jum minuta wara reġa' kien Mifsud illi mmira fl-istess direzzjoni. Fit-22 minuta Mario Mifsud reġa' prova bi free kick ieħor li kien salvat minn Samuel Mikallef. Marħin St. Lawrence bdew jinqalgħu mid-difiża tagħhom u jħolqu l-perikli. Fit-28 minuta minn azzjoni ta' corner Daniel Mikallef impenja lil goalkeeper Kenny Grima. Ftit wara kien ħoħ Jonathan Mikallef li tefa' barra minn qada tajba. Spurs komplew jipruvaw fejn fit-43 minuta konklużjoni ta' xogħol Muscat kienet ikklerjata minn fuq il-linja minn Nathan Portelli. Ftit qabel tmiem it-taqsima Jonathan Mikallef żmarkat tajjeb minn cross ta' Gotthard Conti għamel l-impossibbli meta xaħed barra. Wara l-interval St. Lawrence żiedu l-pressjoni tagħhom fejn wara 5 minuti fetħu l-iskor permezz ta' Jonathan Mikallef li tefa' ġewwa mir-rebound tal-goalkeeper Kenny Grima li kien salva parzjalment il-free kick ta' Renzo Formosa. Għalina soliwet u reazzjoni Mark-Kwar Talop reġu kienu Spurs illi għal darboħra viċin bxut angurat tal-istess Jonathan Mikallef illi kien imdawra l-corner minn Grima. Mill-istess corner daqqa taras tal-Oran Pizani spiċċat mal-Minduda. Tliet minuti wara konklużjoni minn barra l-kaxxa ta' Gotthard Conti spiċċat barra. St. Lawrence irnexxilhom jirdoppjaw fis-16 minuta meta Gotthard Conti kellu x-xott tiegħu jaħbad mal-lasta, bil-ballun jaħbad ma' difensur ta' għala Jonathan Bajjada li spiċċa fil-lasta tiegħu stess għal autogol. St. Lawrence issa komplew żidu l-pressjoni tagħhom fejn fit-22 minuta kien Grima li ħareġ jimblokka fuq Paul Anthony Attard. Fid-39 minuta huma ssiġellaw ir-rebħa tagħhom meta l-istess Paul Anthony Attard ħarab tajjeb fuq ix-xellug kien pass tiegħu l-plejer coach Gotthard Conti. Kompla għal ġewwa mill-viċin biex saħaħ postu fl-ewwel post tal-aqwa scorers b'sitt goals. Minuta mitmiem għala spiċċaw jilgħabu b'plejer inqas meta tkeċċilhom Christian Portelli wara li kemm uri t-tieni karta safra tiegħu. Partita li kienet irrefjata minn George Portelli. Mario Mifsud illum fil-logħba kontra St. Lawrence kontu qed tfittxu li tirkupraw mit-telfa fl-aħħar ħarġa wirja kemm xi tajba fil-bidu tal-logħba iżda imbagħad tliftu ritmu mal-ħin. Ija, wara t-telfa ta' kontra Xara l-lum ridna niksbu rabħa bil-fors biex nibqgħu ftit nżommu l-pass ma' Xara. L-ewwel ħaf kif qed int labna tajjeb ħafna u kellna xi erba' chances però konna favur irrieħ ukoll, però ma sibniex il-gowl li kellna bżonn. Imbagħad fit-tieni ħaf tlifna lill-defensur tagħna li kien qed jilgħab logħba tajba minħabba xi injury. U naħseb dik il-bidla naħseb affettwatna ftit mill-lob tagħna. Kif ukoll naqqasna ħafna mir-ritmu tagħna fit-tieni ħaf. Naħseb ukoll li l-gowl kmieni fil-bidu tat-tieni taqsima kkompromettha xi ftit l-ambizzjonijiet tagħkom u t-tim der demoralizzat. Iva, tajjeb it-tajt huma sabu gowl mill-ewwel, però aħna mbagħad fit-tieni ħaf ftit ħloqna chances ukoll, jiġifieri ma tantx ħloqna chances biex nakkwistaw id-draw. Mario, intom irbaħtu diġa l-kompetizzjoni knockout fil-bidu tal-istaġun, kontu mistennija, jew għadkom mistennija li tkunu fost timijiet li jġildu għal-promozzjoni. Żewġ telfiet flobiet diretti, jista' jaffettwakom għal-komplement tal-istaġun? Aħna l-għaniet tagħna ma tantx huma kbar, aħna qed nilagħbu bit-tfal tagħna kollha, però da żewġ telfiet ma jaqtawniex qalbna. Qabbaqa ħafna logħob kull ma lagħbna tliet logħbiet biss bħalma tlifna l-punti aħna. Jista' jidher fil-punti l-oħrajn ukoll, għad irid ntaqgħu magħhom ukoll, darbtejn oħra jiġifieri kollox qed jista' jkun, imma aħna mhix ħaqta qalbna x'tlifna żewġ logħbietu. Tkonti player coach ta' St. Lawrence Spurs, rebħa importanti kontra għal St. Joseph, it-tielet rebħa konsekuttiva fil-kampjonat u tinstabu ras imras ma' Xara United f'klass il-klassifika. Eħe, fimni din rebħa importanti kienet għalina x nafu li l-qala huwa tim li qed iloba lkulħadd, huwa tim b'saħħtu, tim ta' esperjenza. Ovvjament ħdimna fuqha u l-importanti li jirbaħna u aħna bħalissa qegħdin naħdmu bħala tim, nlabu logħba logħba u ovvjament il-frott qed jiġi mhix kif suppost.
Bazzart, fil-bidu tal-logħba kontu prudenti, sofrejtu xi ftit il-pressjoni ta' iżda mal-ħin anke matul l-ewwel taqsima bdejtu toħorġu ħafna mid-difiża u spiċċajtu l-ewwel taqsima kważi tikrejaw aktar mill-avversarji. Ovvjament ir-rieħ kien qawwi ħafna u għamel ħafna differenza anke fit-tien ħaf. Infatti lilhom fil-ħaf time dik li kienet id-differenza li għadna minn qabel li suppost ħanilqawhom aw ċe ħan attakkawhom u noħloq ċans. Issa xir-rieħ kien jonfoħ ħafna u ġifieri għamel ħafna differenza rieħu. Fit-tieni taqsima mbagħad iddominajtu għal kollox skurjetu tliet gowls rridu ngħidu l-ewwel gowl li ġek mieli fit-tieni taqsima probabbli li huwa t-tatri għal din rebħa komda. Eżatt, mbagħad għalmenu anzi l-gowl ġek mieni u lilhom ovvjament tidfaħhom iktar taħt pressjoni u l-logħba mbagħad żvolġiet ovvjament kif konna għadna fid-dressing room li huma jiddefendu u aħna ovvjament nattakkaw. Nixutja ovvjament minn barra x'ovvjament huma kunna fil-ħajilqawna fil-lasta u ovvjament ġarra kif tkellimna. Qatar, talik din l-ewwel esperjenza bħala player coach fil-kampjonat Awċi, ma kontux mistennija forsi li tkunu fost l-isfidanti iżda qegħdin ma timijiet ta' qudiem u labtu wkoll diġà konfront dirett. Fimni, sib kooperazzjoni sħiħa mill-players għax ovvjament meta tkun coach trid issib il-kooperazzjoni mill-players, il-players jaħdmu kif suppost u bħala training jagħmlu l-almu tagħhom u tattikament jippruvaw joqdu attenti li dejjem jobdu l-istruzzjonijiet kif suppost. U ovvjament kif qegħdin ngħidu noħdu logħba, ovvjament tattikament dejjem inkunu kif suppost, ġifieri nilagħbu l-logħba ta' attakk u qed jirnexxja għalmenu l-players qegħdin jifhmu kif suppostu.